Standard & Poor's ikklassifikat l-ekonomija ta' Malta bħala BB+ A-2. Dan ir-riżultat ġie akkwistat grazzi għal miżuri li nieda l-Gvern. Fost dawk hemm il-miżuri relatati mal-enerġija bħal traħħis fil-kontijiet tad-dawl li ma roħsa l-familji daħal fis-seħħ f'Marzu li għadda b'medja ta' 25%. Din is-sena permezz ta' politika tal-Gvern ġdid raħasna l-kontijiet b'medja ta' 25% tal-elettriku tal-ilma wkoll, tajna lura l-ekonomija 30 miljun euro u dan l-impetus intuża u qiegħed jintuża mill-poplu Malti u Awċi biex jintefaq ferja soħra tal-ekonomija u għaldaqstant joħroq tkabbir. Il-SNP għamlu ċara wkoll li huwa pożittiv li dan it-traħħis ġie permezz ta' titjib ġewwa l-Malta. Il-Ministru Konrad Mizzi spjega li fost it-titjib li wassal biex tiġi salvata l-Malta kien hemm il-ftehim li laħaq il-Gvern mal-kumpanija Ċiniża Shanghai Electric. Dan qed isir possibbli permezz tal-impjant il-ġdid tal-gass li qiegħed għaddej bħalissa il-proġett u qed isir ukoll permezz tal-investiment li sar ġewwa l-Malta mix-Shanghai Electric Power, investiment li fix-xhur li ġejjin se jidħlu medja ta' 320 miljun euro ġewwa l-Malta. Fost il-miżuri oħra li nieda l-Gvern waslu għal dan ir-riżultat kien hemm iż-żieda ta' nisa fil-post tax-xogħol u żieda fl-importazzjoni. Standard & Poor's qed bassar li għal din is-sena l-ekonomija ta' Malta ser tara tkabbir ta' 2.4% u mistennija tkompli tikber għal dawn l-4 snin li ġejjin.